Id-deputat Franco Debono għalli waqt li l-backbencher Edwin Vassallo qed jgħid li hawn min irid ikisser lill-Ministru Bonici u lill-familja tiegħu, il-fatti huma li għadu sal-lum bl-għassa tal-pulizija wara l-bib tiegħu, anke jekk m'għamel xejn. Debono qal lil-One News li fil-fatt l-unika ħaġa li għamel huwa kien li ma qabilx ma' tmexxija tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Minħabba dan iżda għal Franco Debono huwa safa fil-mira ta' insulti u tajjir minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Debono żied li huwa bena dak kollu li kiseb fil-professjoni legali u politika bil-ħila tiegħu u bla ma kellu lil missieru jimbuttah. Illum iżda għaliex ma qbilx mal-Prim Ministru qed jippruvaw ikissruli kollox għal Franco Debono li żied li Lawrence Gonzi iżda lar nexxielu u lanqas ser jirnexxielu milli jilħaq dan il-għan. Debono qal illi li Ministru jwieġeb għan-nuqqasijiet tiegħu hija l-iktar ħaġa normali f'demokrazija fejn Ministru jirriżenja wara li jkun żbalja mingħajr ħtieġa ta' mozzjonijiet u xeneġġati. Għal Franco Debono id-diskors ta' Edwin Vassallo jagħmel ħafna ħsara u huwa preokkupanti.